Fil-maratona li saret is-sibt għat-tfal kollha b'risq The Malta Trust Foundation inġabret is-somma ta' aktar minn €1,512,000. €1,512,100 1512101. Matul din l-inizjattiva ġbir ta' fondi l-poplu Malti Wawċi reġa' wera l-ġenerożità tiegħu e kif inġabret somma sabiħa illi se tmur għal persuni li huma tassew fil-bżonn. Preżenti għal maratona kien hemm fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg flimkien ma' Sera. The Malta Trust Foundation hija fondazzjoni mmexxija mill-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka u taħdem sabiex tgħin lil dawk it-tfal kollha li jeħtieġu l-assistenza. Fil-fatt fl-aħħar jiem storja li spikkat kienet dik ta' Queven li The Malta Trust Foundation ta' Tunucciali li jaħdem bl-intelligenza artifiċjali sabiex ikun jista' jiggwidah kull fejn ikun minħabba li għandu diffikultà fil-vista. Tantu hekk li dan in-Nuċċali saħansitra huwa mqabbad mal-mobile ta' Queven illi tista' wkoll tagħmel kuntatt miegħu f'kull ħin u mument. U bħal Queven hemm mijiet ta' tfal li diġà gawdew mill-appoġġ ta' din il-fondazzjoni. Il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka kienet fetħet din il-fondazzjoni sabiex tkun tista' tgħin lil dawk it-tfal li huma f'riskju ta' faqar u anka b'riskju li jiġu esklużi mis-soċjetà u x-xogħol tagħha għadu għaddej sal-lum.